Għal minn riċi vocal lessons, u koll għal kem muzicist bassist, nistaw nġibu naqa vocal lessons man Troy. Eh, Roy, one, two, three. Għajdlan bye. Għajdlan, ciao. Bye. Jien Wayne Camilleri, u flimkien maħabib tiegħi Peter Borg, riġna bl-idea biex nqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta, u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħanilta'u ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Jina Van Borg, jina muzicist, kif ukoll għallim, founding member tal-grupp Red Electric. Apart Red Electric, indu ukoll ma' The Riffs, ukoll ma' Paris to Istanbul, u jina ukoll missier ta' tifla u ta' kelb. Jina r-rwol tiegħi bħala muzicist, apart li jkolli performances fil-weekend u ġlanka matul il-ġimgħa. Jiddependi skont iż-żminijiet. Jinvolvi ħafna wkoll l-aspett ta' li n-nies ma tantx jaraw li wara l-kwinti sort of huwa songwriting. Jiena wara jingħallim ukoll wara t-teaching tiegħi jmur bdiet l-istudio prattikament kuljum fejn flimkien ma' sħabi nintafgħu naħdmu fuq diski ġodda sort of u anke jekk ma niltawx l-istudio xorta wkoll nagħmel dak ix-xogħol. Id-dar, jekk it-tifla tippermettili. 30 sena ilu ta' 5 snin, plus kulħadd jaf jagħmel għandu immaġina. Bdejt nitgħallem il-pjanu, kienet fuq insistenza tiegħi niftakar kontant it-tsija ta' ommi u l-kuġin tagħha kellu pjanu u kont dejjem kull meta nkunu għandhom kont dejjem numri interess fil-pjanu. U ħaġa strambi li fil-familja m'hemm ħadd li jduq il-mużika. U insomma, ommi u missieri qataw li xewti u kienu xtraw li pjanu, bdejt imra lezzjonijiet. Minn ħaġa ġibru l-oħra fil-skola tas-sekondarja, San Luigi, minn hemmhekk bdejt nitgħallem ukoll bad naqal l-akustik gitar u mbagħad minn hemmhekk bassist aw il-bass għax minn hemmhekk imbagħad fil-form 4, form 5 mbagħad titriq tal-bass. U qatt ma ħarislu radni jiġifieri minn dik il-15 issa li fuq 20 sena indoq il-baxx. Bħala membru li mill-bidunet Fred Electric, l-isbaħ esperjenza diffiċli ta'. Ma naħseb ikollok ikolli nażel bħala performance gur l-iktar venju li joġobni hawn Malta huwa t-Teatru Manuel. Kull meta daqqina Teatru Manuel dejjem kien hemm xi ħaġa speċjali. L-album launches dejjem kienu memorji żbieħ għax qed taqsam mal-udjenza dak li tkun ilek xhur jew iktar taħdem fuq. U anke xi safra l-ewwel hemm. Meta kun darba konna morna Londra minn tliet ġimgħat hemm nqas stejjer żbieħ imma mhux ta' quddiem il-lenti. U anke meta milux morna għamilna Sharon of Los Angeles li kienet esperienza li zgur mhux qed ninsiha. Ħanejlek il-verità hi li kien hemm momenti fej ksibt li is it the end sort of, ovvjament bħal kollox fil-ħajja. Imma ma rridx naqa' ċiżi, ma hawnhekk għandi tpinġija jien għandi rek miktuba. U rek. Tatu tibqa' hemmhekk għal dejjem, jiġifieri naħseb li Red Electric għal qasina mill-fond ta' qalbi dejjem nixtieqha li tibqa' hemmhekk. Ħafna nies anke online jiġifieri hemm tara ħafna memes u kummedji tipo l-basis u l-iktar membru li mhux meqjus jew ma jagħtux każ u anke eżempju li tfajliet ħajat li nqas attenzjoni lejh li l-kantant u l-kitarrist bla bla bla. Jien personalment m'għandix bżonn xi attenzjoni speċjali. L-importanti li l-mużika tiegħi tinħass għax jgħidu li l-bass. It's not there to be. It's the bass is not there to be seen, but to be felt, ek jgħidu le. Eżatt, u naħseb jiena xogħol ju li n-nies iħossu l-bass ħireġ minn subajhom mill-speakers u mill-bass. Dak l-importanti. Wara kollox m'hemm xejn ta' barra minn hawn x'jaraw.
x-ispirani li min jispirani? Min naħseb ħankun naqar ġeneriku ġifieri, il-familja tispirani ħafna u l-ħbieb tal-qalb għax fihom inħobb nara u nitgħallem u nimxi mill-eżempji tajbin li jtuni u I try to emulate them. Prova I aspire to be like them. Fil il-familja u l-ħbieb tas-sewwa, l-ħbieb ta' veru. L-ewwel recording session li qatt kelli dak kien hemm venue, Paċifik. Is-sala nista' nsemmih, dija li jismu. U f'dak kellu wara kellu recording, kien hemm qisu recording booth, recording studio żgħir. U kellna band kien jisimha Unstable, kienet vera Unstable. U konna rrekordejna xi sessions hemmhekk. Fun fact, Unstable, wara Unstable, minn Unstable ħarġet band oħra li jisimha Drive, u mbagħad minn Drive twieldet Red Electric, jiġifieri Unstable hija l-pre-pre version of Red Electric. Għedajn d-life ma ta' nkunu bar minn Malta, ovvjament. Ma Red Electric jiena l-ikbar wieħed, allura I have to take up the responsible one fis-sens illi mela l-washing machine minn ħajħaddima, jienu. Jekk bżonn li ngħidu ħanaw x'ħan nixtru bħalhekk ilma ħajħu ħsieb illi jafas il-oħrajn biex imur nixtru jiena. U bat tisir mux dejjem jiena, tisir eżempju kien hemm xi plattaġin ovvjament dak huwa Peter's department. Jekk kien hemm xi bacon moqli very healthy, dak dejjem fidej Joe. Alejandro forsi xi kafe l-ewwel hemm, hija ma tantx inqara fix-xina dak. Imma hija jiena I take up the like the not the father role, imma naħseb anke ħabba l-fatt li jiena missier u għandi dik responsabilità fil-ħajja ta' kuljum fil-verità meta nkun on tour barra jew nsifri minn barra flimkien, nispiċċa noħu dik ir-rol ukoll. Stejr tad-daħ fil-ħajja ta' kuljum tiegħi bħala mużiċist. Qed niftakar meta konna l-Amerika, dak konna krejna dar aktar Naqtar li sew il-North Hollywood area vera kienet hekk residential u konna krejna dar bil-pool u Joe. Jekk għamilna sitt ġimgħat hemmhekk ma nafx kemm il-darba tefani fil-pool għax kien noħob għal ta' xejn. Inkun qegħdin barra relax, jiġi u jitfani. U jiena nipprova nitfgħu lura mu jekk ġi drajtuh naqam ibni jiena qisni Owda, jgħid il-Malti, Owda u ħafna, allura ovvjament kien dejjem jirbaħu, m'hemmx tagħmel. Jien ċajtir, kumedjant, jiġifieri kultant iċ-ċajt nagħmilha jiena u kultant nirġivja jiena wkoll. L-aqwa li jkun hemm iċ-ċajt. Kif nibbilanċa ħajti bejn xogħol, mużika u l-familja, dik hija naħseb l-ikbar challenge li għandi bħalissa. Jiena parti li għandi x-xogħol tal-lin. U l-mużika ġifieri li t-tnejn jieħdu li l-istess ammont ta' ħin, jekk minn mużika mhux iktar, għandu wkoll għandi l-familja. Għandi l-sera, għandi l-binti Charlotte għal it-sentejn, u għandu wkoll l-Roy. Li dawk kollha jieħdu li naqa' ħin mhux ħażin. Ġifieri t-trik biex insib ħin mela wara x-xogħol irid niddedika ħin għall-mużika. Imma mbagħad irid niddedika ħin. Ovvjament għal-binti, għal-kelb, għal-sera, għal-kollox li. It's a constant challenge imma meta jkollok in-nista' madwarek jifmuk. U jissappoja kull ħaġa li tagħmel, it's very easy for the band jifmu jekk ngħidlhom isma' llum jiena għall-argument kelli session ippjanata, konna miftehmin imma Charlotte għandha gżiż miegħu ġawa tittoqgħod id-dar marida. U sejra ma tistax toqgħod magħha. Ovvjament, il-prioritajiet. Musaħ li t-tifla weħda, ovvjament, dejjem jitfhemuni. Jew jekk il-kelb għandu bżonn xi ħaġa, nieħdu ħsiebek aħna Roy. Ħajgol rajtu. Kultant dal-kelb kuku. Flat kokka pu dal-kelb. Naqa kuku pu. U pu wkoll għax ġieli jagħmel ġewwa wkoll. L-iktar
produzzjoni f'daw f'Kamilli fil-mużika li nibqa' niftakar favorita ġviri għalija ja definitely l-aħħar album launch għax kien is-sibt 10 ta' Novembru 2019 u jumejn qabel twildet it-tifla. Litteralment ir-ranab kienet ġennata papali. Jien kol il-band kont qed isma' għajzi qed due date kienet l-ewwel ta' Novembru, imma Charlotte kienet qiegħda komda mid-dehra ġewwa u baqgħet ġewwa damet biex twildet. U spiċċa twildet fis-7th of November, il-launch kien on the 9th, dakinhar li twildet u l-għada kellna soundcheck, il-venue, jien ovvjament fis-7th ma morċ, ovvjament femuni li tipo kellin kun l-isptar, l-għada ħrabt ħarba malajr għas soundcheck, ma konċ naf xlaqatni ġviri, mbagħad on the 9th ġejna għaddar bit-tifla, inħsilt malajr, u mort il-venue u kellna l-lunch tal-kunċert u nibqa' niftakru dejjem. Kien l-ewwel kunċert li daqqiet bħala missier. Xtaqt li t-tifla kienet hemmhekk, ovvjament kieku kienet hemmhekk ma kienet qed tinduna b'xejn għax kellha jumejn, imma għandna l-filmati, jiġifieri dak kollha naqa' sens nibda nurjomla ngħidilha dak l-ewwel kunċert tiegħi bħala missier. Ovvjament kollok kunċert speċjali.